Għal-darbohra nsellilkom ħbib u nilqakom għal dana il-program fejn għal 50 jum qegħdin nagħmlu dak li fil-Bibja jissejjaħ l-att ta' l-Omer. Huwa perjodu fejn għalinna biex noddu 50 jum mill-għada tal-festa tal-ħobs għażmu u wara 50 jum ikun allura issa il-festa ta' Pentekoste. U wasalna fit-tielet jum ta' dana il-att u għal-daqstant qegħdin irresqu ħsieb differenti kull jum għaliex l-importanti meta aħna noddu dak li ngħidulu l-Omer ma jfissirx noqogħdu nimmarkaw il-kalendarju, imma jfisser li għall-inqas għal ftit ħin matul il-ġurnata nifqu ftit u naħsbu naqra fuq il-kelma tal-Alla x'qed jgħidilna Alla x'irid minna Alla nfittxu wiċċ U dan huwa fil-fatt l-istess perjodu fejn Jexua wara li qam mill-mowt li l-Apostli qallhom iqbgħu ġewwa Ġerusalemm tiċċaqalqux minn hemm sakemm tiġi l-wegħda ta' Alla l-Missier. U l-wegħda ta' Alla l-Missier kienet li fil-jum ta' Pentekoste niżel l-Ispiritu Santu fuq id-dixxiplu fuq l-Apostli u għaldaqstant mhux fuq id-dixxiplu fuq l-Apostli biss, imma issa l-Ispiritu Qaddiż tal-Alla ingħata għal-popli kollha tad-dinja, għal dawk li għanqas ifittxuh, għal dawk li jixtiequh li jkun ġo fihom. Edna wkoll anke fil-programm tal-bieraħ iż-żewġ avvenimenti fil-fatt li ġraw fl-ewwel Pentekoste. L-ewwel Pentekoste kien meta Alla ta' il-liġi tiegħu ta' l-istruzzjonijiet tiegħu, meta Alla ta' it-Torah tiegħu fuq il-muntanja Sinaj u għall il-poplu għallu żminti poplu maqtuħ is-separat għalija, imma biex tkun poplu separat għalija tittimxi wara daw l-ordinanzi. U il-fatt l-att ta' l-Omer huwa wieħed minn dawk l-ordinanzi. U hemm mbagħad is-seba' festi u hemm il-kmandamenti u dak kollu li Alla jgħidilna biex nagħmlu jew biex ma nagħmlux fil-kelma tiegħu fejn insibu fil-fatt fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Wara dak ġew il-profeti dejjem qalu lin-nies jifqu għamlu id-dnub u rġgħu duru biex timxu wara it-Torah ta' Alla. Mela l-ħsieb tal-profeti, Alla dejjem kellem il-profeti u qallhom biex jgħidu lill-poplu biex jerġa' idur lejn Alla billi jimxi wara l-istruzzjonijiet tiegħu. Wara l-profeti ġie Jexua, il-Messija, fil-fatt l-ewwel messaġġ tiegħu Jexua kien indmu għax is-sakna tal-Alla qiegħda fil-qrib. U meta kien qed jgħidilhom indmu Jexua fil-fatt kien qed jgħidilhom isma' ifqu ħamlu d-dnub u jibdew imxu wara l-istruzzjonijiet wara it-Torah li jiena stess tajlkom fuq il-muntanja Sinaj. Wara li miet Jexua għandna l-Apostli li f'kull ittra li kitbu dejjem irreferaw għat-Torah sabiex in-nies jobdu u jimxu mal-istruzzjonijiet tat-Torah. Biex nagħmlu l-ħsieb tal-lum se nikkwota skrittura mill-Ktieb tad-Deuteronomju, Ktieb tad-Deuteronomju, kapitlu 7, vers 12 fejn jaqra hekk. U jekk inti tisma' dawn l-ordnijiet u tħarrishom u tagħmilhom, il-Mulej Alla tiegħek iħares il-patt u tjieba li ħaref lill-missierietek. U jħobbok u jbierkek u jkatrek, ibirek frott ġunfek u frott artek, il-qamħ tiegħek, l-inbit tiegħek, iż-żejt tiegħek, il-frieħ tal-bejjem tiegħek u l-għalel tal-imrieħel tiegħek fl-art il-ħalef li għati lill-missierietek. Issa forsi hawnhekk inti tgħidli ma dan il-patt Alla ma għamlux, ma għamlu mal-poplu ta' Iżrael. Nfakkarkom xejn l-Apostlu Pawlu fl-Ittri tiegħu illi aħna llum imlaqma ma' Iżrael, aħna parti mill-poplu ta' Alla. Jekk aħna parti mill-poplu ta' Alla rridu nimxu wara l-istess Alla ta' Abraham, Iżak u ta' Ġakob, wara Alla ta' Iżrael, irridu nimxu wara l-istess liġi li Alla ta' lill-Iżrael u għaldaqstant jekk aħna mlaqmin ma' Iżrael allura issanna Alla wieħed, liġi waħda u għaldaqstant insiru poplu wieħed. Mela allura dawn l-ordinanzi, dawn il-mandamenti li Alla qiegħed jagħti lill-poplu ta' Iżrael jgħoddu għalina wkoll fil-fatt Alla għalhekk ta' il-liġi lill-poplu ta' Iżrael mhux biex iżomma lih imma biex jgħallimha lill-popli l-oħra tad-dinja u id-dinja tfaħħar u taraf lil Alla u tiglorifikah, xi ħaġa li disgrazzjatament id-dinja ma tagħmilx.
Imma il-messaġġ tagħna llum, il-patt ma' Iżrael. Alla qed jgħidilna jekk tisma' minn dak li qed ngħidlek, jekk inti timxi mal-ordinanzi tiegħi, jiena inħobbok, imbirkek u nkattallek il-ħlas tal-ħidma tiegħek. Fil-fatt il-biraħ tkellimna fuq il-maturità, il-bżonn li nimmaturaw fil-mixja tagħna, fil-kelma tagħna, fl-għarfien tal-liġi tiegħu. U meta nimmaturaw fil-kelma, nistennew li Alla jberikna. Għaliex din hija l-weda tiegħu. Illi jekk aħna nimxu miegħu, jekk aħna nikbru fil-kelma tiegħu, jekk aħna nimmaturaw, Alla qed jgħid isma' jiena nitfa' fuqkom il-barkiet tiegħi. Imma rridu nifhmu illi il-barkiet li Alla qed jitfa' fuqna, jew il-barkiet li Alla jrid li jitfa' fuqna, mhumiex dak il-barkiet li aħna nippretendu li nirċievu, mhux dak li aħna nixtiequ li jkollna. Fil-fatt hemm anke mill-iskrittura rajna naraw il-sempliċità tal-barkiet, ikattallek saħtek, ikattallek il-frott ta' ġufek, ikappallek il-prodott tal-art tiegħek, ikattallek il-platt fuq il-mejda biex inti tiekol u tixba. Huma sempliċi. Mhux bħalma nfittxu aħna ħafna nies illum ifittxu li jkollhom l-aħħar mudell tal-mobile kif joħroġ xi mudell ġdid narmida għax issa da m'għadux tajjeb mela ħammu nixtri l-aħħar mudell. Irridu bil-forsi konna television kbir, bl-smart TV u laqqas nafx ma jagħmelx. Alla dan ma jfisser assolutament xejn. Dik mhijiex il-barka li Alla qed jgħid isma' jiena nitfa' fuqkom. Il-barka min-naħa l-oħra mhux bil-fors issarraf li jkollok iktar paga. Għalkemm il-fatt li inti tieħu promotion hija xi ħaġa li Alla jkun qiegħed itik anke fuq il-post tax-xogħol. Il-barka t'Alla ma jfissirx li jkollok ħanajdu hekk biex impoġġiha aktar sempliċi li tkun imdawwar b'affarijiet ekstravaganti. Dika ma jfissirx li inti għandek il-barka t'Alla. Jiena naf manki minn fuq l-aħbarijiet u naqra minn fuq il-gazzetti. Nies mażuni li ma jemmnux balla li huma miljonari. Huma miljonari, imma huma mażuni għas jemmnu f'Alla. Jiġifieri xirrid ngħid, il-barka t'Alla ma jfissirx li ssir miljonarju, ma jfissirx li jkollok ħafna flus, affarijiet ekstravaganti, affarijiet li m'għandekx bżonn imma Alla jtihomlok. Alla jtik is-sempliċità. U fis-sempliċità ta' Alla tgħix kuntent. Dik hija l-isbaħ barka li l-bniedem jista' jirċiev minn Alla. Illi jgħix ħajja normali, ħajja sempliċi, illa laqas jista' jgħix. Mhux il-ħajja maġla li ħafna jgħaddu minnha llum. Il-barka ta' Alla hija l-essenzjal tal-ħajja u l-ħajja bl-abbundanza. Fil-fatt di xi ħaġa li anke għalja xogħol. Jiena ġej biex nagħti l-ħajja u l-ħajja bl-abbundanza. U dik li rridu nfittxu aħna. Mhux li jkolli l-but mimli liri, mhux li jkolli l-mejda qasni flaħni jkoll dak li hemm fuqha basta sajjartu. Il-ħajja abbundanti. Il-ħajja abbundanti meta kif qed jgħidilna Alla nimxu wara l-ordinanzi tiegħu, meta nisimgħu l-kmandamenti tiegħu u nimxuhom, meta ngħixuhom. Hemmhekk Alla iberikna b'ħajja sempliċi, twila u sabiħa. Fil-fatt naraw li il-wedit t'Alla huma sempliċi. Ibirek il-frott ta' ġisimna, ibirek il-frott tal-art u ibirek il-frott ta' ħidmitna. Dawk huma il-barkiet li Alla qed jitfa' fuqna, missib ħafna speċjalment barra minn Malta li ma tal-kelma b'ġettijiet, water pools, swimming pools ġol vilel kbar tagħhom. Alla fis-sempliċità tagħna jrid ibarikna. Għax x'jiswa inti li jkollok dawk l-affarijiet kollha u mbagħad ma tgħinx lil ħadd ieħor ma jfisser xejn. Ma kemm interessanti meta inti qed tgħix ħajja sempliċi u fis-sempliċità tiegħek qed tgħin min għandu bżonn. U hawnhekk tibda tirċievi verament il-barkiet li Alla jrid jitfa' fuqna. Sabiex nindunaw x'inhuma l-barkiet t'Alla, irridu nħarsu ftit lejn il-ġenerazzjonijiet ta' qabilna, missirijietna. Meta ngħid missirijietna jekk trid nistgħu nitilqu lura u nibdew anke minn Abraham.
illi kien bniedem sempliċi. Iżak kien bniedem sempliċi, Ġakob kien bniedem sempliċi. Ma kienux nies illi ifittxu l-ġid, imma kienu jirċievu l-ġid. Kienu sinjuri għax Alla berikom. Imma berikom għax kienu sempliċi, għax kienu jimxu miegħu, kienu jobdu l-ordinanzi tiegħu. Fil-fatt, nistgħu ngħidu li fis-sempliċità tagħhom Alla berikom. U meta aħna allura nfittxu li ngħixu ħajja sempliċi, Alla qed iwiedna, interessanti li ta' Alla qed iwiedna, qed itina l-kelma tiegħu li aħna ngħixu ħajja sempliċi, nimxu fit-traqat u nobdu t-Torra tiegħu u ibarikna. Fil-fatt il-ħajja komplikata li ħafna jgħixu llum mhijiex prodott ta' Alla, hija prodott tal-ħajja moderna li l-bniedem irid jgħix. U fil-fatt dan il-messaġġ insibuh ħanejdlek f'kull ktieb tal-Bibja. Matul il-Bibja kollha insibu li l-prijorità tagħna għandha tkun li ngħixu għall-Messija, li ngħixu għas-Sid u s-Salvatur tagħna. Dik għandha tkun il-priorità f'ħajjitna. Xejn ma hu importanti daqs li nfittxu li nimxu għal Alla, għall-Messija tagħna, għal dak li salvana. Irridu nwarbu il-prijoritajiet tagħna u dak li naħsbu li huwa ta' valur. Dak li aħna naħsbu li huwa ta' valur, Alla ma jfisser xejn. Jiena dinha nista' ngħidha mill-esperjenza personali tiegħi, ħafna jafu li jiena qabel bdejt nimxi din il-mixja. Kont bniedem tad-dinja, kont entertainer, niġri minn ħanuta l-ieħor indoq kanta l-emmula, grazzi l-mulej li refani minn dak il-ħama li kont fih, u llum xorta ndoq kanta, imma flok ġarħwienet mimlin xorb u xnafina u entertainment illum indoq kanta fil-tifħir l-Alla l-Missier, mmexxi il-worship fil-komunità Malta Messjanika u daw l-affarijiet. Ġifieri meta qed ngħid dana il-punt qed ngħidu b'esperjenza personali. Dak li aħna naħsbu li huwa ta' valur għalina, dak li aħna naħsbu li huwa tajjeb għalina, għal Alla ma jfisser xejn. Huwa veru li qed ngħixu fl-aktar ċivilizzazzjoni avvanzata, speċjalment teknoloġikalment, imma mhux biss fit-teknoloġija, f'kollox. Fejn tħares din iċ-ċivilizzazzjoni ma kienx jew oħra avvanzata bħala. Imma dan ma jinnegax il-fatt, dan ma jwarrabx il-fatt li għax qed ngħixu f'soċjetà avvanzata, allura nistgħu warbu lil Alla. Ma jfissirx nistgħu warbu it-Torra tiegħu, ma jfissirx li nistgħu nwarbu il-kmandament biex inżommu s-Sibt Qaddis, ma jfissirx li nistgħu inwarbu il-kmandament li Alla qed jgħid nisma' żommu l-festi tiegħi xi ħaġa li aħna qegħdin nagħmlu bħalissa. Ma jfissirx li issa inti tista' tiekol li trid imkien fil-kelma tal-Alla minn miktub li dak li Alla qal mhuwiex ikel għalik xi darba sar ikel. Min qed jgħalmek hekk isma' min niwitla iġri minn dik il-Knisja. Fil-fatt, nerġa' ngħid, il-fatt li qed ngħixu f'din is-soċjetà ma jfissirx li nwarbu lil Alla, ma jfissirx li nwarbu l-kelma tiegħu, ma jfissirx li ninnegaw u nwarbu il-liġi tiegħu, it-Torra tiegħu, l-istruzzjonijiet tiegħu. Ejja fil-fatt immorru għal dak li huwa bażiku. Ejja mmorru lura għal dak li huwa bażiku fejn inti tkun li tkun imbierek ifisser li tkun imbierek ifisser li għandek dak li teħtieġ. U dak li teħtieġ Alla jtjulek bl-abbundanza. Mhux li inti taħseb li għandek bżonn, imma dak li teħtieġ. Dak li Alla jaf li inti għandek bżonn. U dak li Alla jaf li inti għandek bżonn se jtjulek bl-abbundanza. Dik hija l-barka li Alla qed jgħid illi aħna nirċievu meta nimxu wara l-ordinanzi wara l-kmandamenti kollha fil-każ tal-10 l-10 l-huma mhux disa, nimxu wara l-kelma tiegħu, nimxu wara t-Torra u Alla qed jgħid nisma' ta' tagħmlu hekk jiena imberikhom. Fis-sempliċità tagħna l-kelma tal-Alla hija sempliċi, il-kelma tal-Alla
Mhix ikkomplikata bħalma ħafna jaħsbu huwa l-bniedem li jikkomplika meta mbagħad jibda jmur fil-kulleġġi bibliċi jibda jistudja tagħlim tal-bniedem u jibda jgħallem tagħlim tal-bniedem flok tagħlim ta' Alla. Ejja nerġgħu lura għal dak li huwa bażiku. U dak li huwa bażiku il-qofol ta' kollox x'inhu? Li ngħixu għal Kristu, li ngħixu għal Jexxua, li ngħixu għal Messija tagħna. Dak li huwa bażiku. Nagħlaq dan il-ħsieb bħas-soltu b'talba żgħira Missier Qaddis, Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, mulej niġi qudiemek nitolbok sabiex tnaddafni mulej tippurifikani minn dak kollu li huwa tad-dinja. Mulej huwa warajk li jiena rrid nimxi. Huwa fi triqatek li jiena rrid nimxi, Missier Qaddis. Mulej nitolbok sabiex turini dawk l-affarijiet li mhumiex importanti mulej u li rrid inneħħi minn ħajti. Mulej ħalli biss ħajti dak li huwa tiegħek. Ħalli nitfa' fil-ġemb dak li mhux ġej minnek mulej. U nimla issa allura dak il-vojt b'dak li huwa tiegħek Missier Qaddis, b'dak li inti trid tagħtini, dak li inti trid tberikni bih. Neħħi mussir minn ġo qalbi dak kollu li huwa ta' ostaklu, dak kollu li qed iżommni l-bogħod milli jkolli relazzjoni sħiħa miegħek. Neħħi li l-affarijiet tad-dinja ma li jħallili biss ġo qalbi dak li huwa tiegħek. Enni sabiex ninbidel mulej. Enni sabiex verament f'din il-ħajja niġi maqtuħ u isseparat għalik. Nirringrazzjak mulej ta' dak kollu li tajtni, dak kollu li inti tajtni. Dak kollu li huwa tajjeb mulej ġej minnek, dak kollu li inti qed ittini huwa tajjeb Missier Qaddis. U nirringrazzjak ta' din il-barka hekk sabiħa li inti qed titfa' fuq il-poplu tiegħek. Mulej, f'isem ibnek Jexxua, is-Situ s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi u r-Re tar-Rejiet, irressaqlek din it-talba quddiem it-tron tiegħek. Għall-glorja tiegħek u f'isem ibnek Jexxua l-Messija. Amen. Sakemm nerġa' narakom fi programmi oħra ħbib tiegħi għada f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.